برترم بورتيلي هو واحد من لوتور زازه اللي فداون لهار سنين هرجو شولهم في البوبليكو. التيم تانا التقام برترم سابش يتعلم أكتر دوار الستير اللي راكونتالنا ودوار السنة تالكدبة. الكدبة ناراتيفي تي اي وما بريماريامنت امدورة ما دوار خسيب بسيكو سوشيالي جفيري في الكدبة تي اي ينا نبروفا ندخل في البسيكولوجية تالكاراتري ديفرنتي برو وقت اللي تكون قدية الناراتيفة و apparti minn hekk jiena nħuħafna konsiderazzjoni l-ambjent soċjali kif qed jaffettwa l-individu. Jiġifieri għandek pereżempju fil-rumanz il-Pols li baqa' jħabbad, għandek esperjenza tal-karattru prinċipali li għaddej minn esperjenza diffiċli u naraw kif qed jaffettwa l-soċjetà li jinsab fiha u kif anke s-soċjetà qed taffettwa lilu. Fl-istess waqt li għaddej bil-ħsibijiet tiegħu fuq id-diffikultajiet u dbatijiet li ltaqa' miegħu f'ħajtu. Gabriel, li wkoll kellu satejn fri, beda riesaq bil-mod il-mod lejhom. Ma kellux konfidenza magħhom, iżda biskuża jew boħra xtaq li jibda jindies xi ftit mal-klikka ta' Clifford. U li kien imur tajjeb ma' ħafna nies u li kellu diversi ħbieb, ma setax jifhem għaliex dik il-klikka donna ma kellix grazzja miegħu. Rid jurihom għal dar boħra li tal-biberja tiegħu. Ħabbad serġa' jibdielu u jdawwar it-triq, iżda għamel ftit kuraġġ lilu nnifsu. U kompla riesa lejn il-bank fejn kienu qegħdin bil-qiegħda dawk l-erba li dejjem kienu jkunu qishom qoċċa. Ma resaqx viċin iż-żejjed. Sema lil Kimber li tfaqqa daħqa kbira u tlissen tajba din Cliff flimkien mad-daħq ta' tlieta l-oħra. Il-kitba bħal kull arti oħra teħtieġ il-prattika u mingħajr il-prattika l-awtur ma jistax ikompli jikber fit-teknika tiegħu. U waħed mill-modi l-aktar importanti huwa l-qari, m'hemmx awtur jekk mhuwiex qarrej. Importanti ħafna l-awtur ikun qarrej assidu. Apparti minn hekk, bħal kull arti oħra, hija importanti ħafna l-prattika. Ġifieri importanti li l-awtur ikun min ikun jipprattika jekk jista' jkun kuljum ħalli dejjem ikun qiegħed jirfina aktar fuq il-kwalità tal-kitba tiegħu biex il-kitba tiegħu dejjem tkun aħjar. Wet mill-mezzi li nsib l-aktar utli għalija u li permess li nħossni qed ningaġġa mal-qarrejja huwa permess ta' dialogu, dialogu ħaj. Dialogu li jkun meħud mill-ħajja ta' kuljum. Kemm fir-rumanz il-Pols li baqa' jħabbad, kif ukoll fil-ġabra ta' novelli l-aħħar majnata, mod speċjali għandi ħafna dialogu li għaddej kontinwu tul in-narrattiva. Biex permess ta' dialogu, nemmen li l-qarrej jkun jista' anke jipoġġi lilu nnifsu viċin karattru jew karattru li qed nippreżenta, allura b'dak il-mod il-qarrej iħossu aktar ingaġġat f'dak li jkun għaddej fin-narrattiva. Gabriel malajr induna li Clifford kien għadu kemm qal xi storja taqsam. Resaq passi ħor lejhom u ċarrat ftit ħalqu fit-tbissima. Xtaq li jkompli magħhom minkejja li ma kienx jaf biex kienu qegħdin jitqu. Kif l-erba żgħażagħ raw lil Gabriel riesaq lejhom, għall-mument daru jħarsu lih. Iżda ħsiebhom malajr reġa' lura l-farsa li kien qed jirrakkuntalhom Clifford. Għalihom din kienet ħafna aktar interessanti minn dak li tfaċċa quddiemhom. Clifford kompla jirrakkonta. U tlieta l-oħra komplew miegħu bħal qabel. Issa Gabriel ċarrad bis-sima akbar għax l-istorja beda jifhimha. Bħalissa qed naħdem fuq rumanz li l-istess bħal l-istil li huwa preferut tiegħi stil psikosoċjali qiegħed huwa rumanz li jidħol ftit f'realtà soċjali, realtà ta' relazzjonijiet, ta' biberiji u anke kif persuni differenti fis-soċjetà jkun hemm min jgħin biex dan ir-relazzjonijiet jirnexxu, ikun hemm min sfortunatament jagħmel għall-mut jew biex relazzjonijiet jisfaxxaw. Bħal komplement tal-kitbiet tiegħi narrattivi, jiena qed nieħu sitwazzjoni reali li tiġri fis-soċjetà tagħna biex il-qarrej jkun jista' anke jħossu aktar viċin il-karattri u permess tal-iżvilupp tal-karattri ikun jista' l-qarrej jifhem ftit aktar x'għaddej mill-moħħ tal-karattri differenti biex b'dak il-mod ikun jista' huwa wkoll iħoss tal-karattri u anke wkoll jara lilu nnifsu f'sitwazzjoni differenti għax l-aħħar mill-aħħar kif tkellimt nħobb nippreżenta sitwazzjonijiet u ambjenti li huma meħudin mir-realtà tagħna ta' kuljum. Il-sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti
u l-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.